Ftit tas-sigħat wara li Samuel Azzopardi nstab ħati li saq taħt l-effett tax-xorb u rrifjuta li joqgħod għat-test tal-breathalyzer, il-Partit Nazzjonalista reġa' għamlu sindku tar-Raba' Għawdex. Azzopardi kien immultat mill-qorti u saħansitra kellu liċenzja sospiża, iżda la darba s-sentenza ħarġet il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil ħass li kellu jerġa' jaħtru fil-kariga, dan anke jekk instab ħati ta' każ meqjus bħala serju. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jirtira b'effett immedjat is-sospensjoni ta' Samuel Azzopardi u jerġa' jinnominah għal kariga ta' Sindku tar-Raba' Għawdex. Il-każ ta' Samuel Azzopardi hu eżempju ċar ta' kif għandhom jimxu persuni f'karigi pubbliċi u ta' kif partit politiku għandu jmexxi bl-eżempju. Qal il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija li Azzopardi kienet isuq taħt l-effett tal-alkoħol kien iddikjarat f'sentenza tal-Qorti ta' Għawdex brabta ma' inċident bil-karozza f'April li għadda. Kien immultat 2,000 euro għax saq xurban iżda wkoll għaliex fuq il-post huwa ma rridx li l-uffiċjali tal-Pulizija jagħmlulu t-test tal-breathalyzer għal darbtejn bla ebda raġuni. Apparti minn hekk huwa ma jistax isuq xi tip ta' vettura għal 6 xhur. Huwa ammetta l-akkużi miġjuba kontrih fil-qorti. Il-qorti sostniet ukoll li għalkemm l-alkoħol huwa sustanza legali jista' jkun ukoll ta' periklu għal ħaddieħor kif ġara f'dan il-każ. B'hekk il-qorti ċanfret lil Azzopardi u talbitu biex jagħti każ il-konsegwenzi li jista' jkollu l-alkoħol fuq l-imġieba.